Mistieden fuq Breakfast News fuq One, is-Segretarju Parlamentari Edward Zammit Lewis ħabbar li mid-9 ta' Jannar kumpanija ta' remote gaming Sportingbet se żżid il-ħidma tagħha f'Malta u se tiġi liċenzjata mill-Lotteries and Gaming Authority f'Malta. Ipprefera illi ma jibqax fiċ-Channel Islands, stazzjonat fiċ-Channel Islands, però jiġi Malta xi ħoss ġejjada illi huwa regolatur iktar b'saħħtu u iktar serju f'da settur. Din il-kumpanija li diġà kienet taħdem f'Malta se ġġib żewġ liċenzji ġodda. Dan ifisser li eventwalment il-kumpanija jkollha bżonn timpjega n-nies biex jaħdmu fuq dawn il-proġetti. Is-Segretarju Parlamentari ħabbar li għaddejjin diskussjonijiet flimkien mal-Ministeru għall-Edukazzjoni dwar il-possibilità ta' korsijiet ta' taħriġ fuq il-gaming. Dan huwa settur li jagħti kontribut ta' madwar 12% fl-ekonomija Maltija. Ħanibdew naħdmu biex ikun hawn jew korsijiet mhux bil-fors università, ġifieri mhux bil-fors nużaw MCAS, u jew nużaw strutturi anke ta' apprentistat qed naħdmu fuqha u nemmnu li hija importanti. Għal ukoll li biex jibqa' kompetittiv fis-swieq tal-lum, pajjiżna jrid ikun minn ta' quddiem fl-inizjattivi tiegħu. Illum anke timing importanti, kif tkaxkar saqajk, jidħol ħaddieħor u joħodlok is-suq. Fuq tema differenti, Edward Zammit Lewis qal li t-tibdil fis-sistema tas-CVA fil-Belt qed tgħin lin-negozju. Żied li fil-futur għandha tinħareġ sejħa l-espressjoni ta' interess biex jinħolqu parkeġġi ġodda fil-Belt Valletta mingħajr ma jkun mittiefes l-ambjent.